4,400 pensjonanti li għandhom pensjoni tas-servizz ibbenefikaw minn żieda fil-pensjoni tas-sigurtà soċjali tagħhom. Dan it-twettiq ta' miżura fil-baġit ser isserraf żieda medja ta' 10 euro fil-ġimgħa. B'nofs il-benefiċjarji ser igawdu minn żieda li tlaħħaq il-ftit aktar minn 650 euro fis-sena. F'kummenti ma' One News, il-Ministru għas-Solidarjetà Soċjali Michael Falzon spjega kif sas-sena l-oħra meta pensjonant tas-servizz kien jilħaq l-età ta' 72 sena għal fini ta' pensjoni tas-sigurtà soċjali kien jiġi injorat nofs l-ammont tal-pensjoni tas-servizz li kienet allokata lilhom. Din hija miżura li ħatoroħ madwar 4,400 pensjonant illi jkellhom u għad għandhom ukoll il-pensjoni tas-servizzi. Tidħol fis-seħħ meta wieħed jagħlaq 72 sena fejn qabel kienet tieħed in konsiderazzjoni kollha mbagħad ġiet 75%, issa ġejjin għal 5%, 50%. Eventwalment tiġi żmien li fil-futur li malli talaq 72 sena ma tiġi kommutata l-ebda parti mill-pensjoni tas-servizz. Din il-miżura tal-budget li daħlet fil-bidu ta' din is-sena qed tiswa lill-Gvern 2,200,000 euro. Il-benefiċjarji bdew jitħallsu blura minn Jannar li għadda. Bl-arretrati li tħallsu blura mill-bidu tas-sena laħqu somma ta' kważi €900,000 euro. L-aktar faxxa li gawdew minn din il-miżura kienu dawk il-benefiċjarji li l-pensjoni tas-servizz tagħhom hija aktar baxxa minn ta' oħrajn. Infatti minkejja li t-titjib ivarja skont il-każ. L-akbar numru kien fost il-faxxa ta' pensjonanti li ħadu żieda ta' ftit aktar minn 12 euro u nofs fil-ġimgħa. Bit-twettiq ta' din il-miżura, il-Gvern tas-sewqija tkompli jsaħħaħ il-pensjonijiet u jaħseb f'min għal 25 sena sħaħ kien minsi minn gvernijiet nazzjonalista. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.